Min barra li John F. Marks kien attiv ħafna fil-qasam tal-politika, huwa sikwit kien jikteb fil-ġurnali u kiteb ukoll romanz u parodija. Arnold Cassola, neputi ta' Marks, qasam magħna xi riflessjonijiet dwar Nannuh. John Marks huwa n-nannu tiegħi, huwa missier ommi u huwa twilet l-Isla, għex pratikament 59 sena u hemm miet imbagħad ta' Sliema. Kien attiv ħafna fil-Partit Laburista, ġifieri kien il-bniedem li daħħal f'Malta l-festa tal-ewwel ta' Mejju. Kien ukoll attiv ħafna kif edna fil-Partit Laburista billi kien anki l-President tal-Każin tal-Isla tal-Labour Party u appuntu l-ewwel ta' Mejju daħħalha f'Malta l-ewwel rappreżentazzjoni fl-1928 u meta tara pereżempju ir-ritratti ta' dak iż-żmien tara l-ommi ta' 5 snin, dak is-6 snin kemm kellha dak iż-żmien u oħta żgħira, it-tnejn libsin bandiera ta' Malta bajda u ħamra fuq il-palk ġo l-Isla jirreċtaw. Nannu tiegħi Johnny Marks kien jidħol fil-kategorija ta' dawk il-kittieba intellettwali tal-Labour Party ta' snin 30, jiġifieri meta huwa kellu 30 sena u aktar, li kellhom għan li jirriformaw il-qagħda tal-Maltin, edukattiva tal-Maltin, speċjalment ta' dawk imtaħta. Allura huwa jidħol f'dik il-kategorija ma' Giuseppe Bonnici, ma' Orlando, ma' Ellul Mercer, ma' Juan Mamo li jikteb il-letteratura u allura f'dan il-każ li kbar xogħol tiegħu tejbilhom ħajjithom. Anki it-titlu huwa emblematiku, ittejjeb il-ħajja ta' ħaddieħor. Billi teduka n-nies, billi tallimhom ħalli emanċipaw ruħhom mill-nuqqas edukazzjoni li kienu jgħixu fih u biex bekk ikunu jistgħu jtejbu ħajjithom. Jekk dan mbagħad seħħx fir-realtà hija kwistjoni oħra. Il-lingwa nostra huwa biċċa teatrali qasira li fiha hija pratikament parodija tas-sitwazzjoni soċjolingwistika u politika ta' Malta f'dawk iż-żminijiet. Nannu tiegħi Johnny kien anglofonu, forsi anglofobu wkoll, ġifieri iżomma l-Ingliż u naturalment kien jippuxxi allura ħafna lil-sin Malti. Huwa l-awtur flimkien ma' Mossegat u ma' Giuseppe Sarbezzina tal-abbozz tal-liġi dwar il-Malti fil-qrati. U appuntu l-lingwa nostra huwa parodija tal-qrati Maltin, tal-kawżi Maltin, fejn għandek dak iż-żmien kien għadhom il-lingwa uffiċjali kienet it-Taljan, u allura timmaġina lil dal-maġistrat jitkellem kollu Taljan. Għandek mbagħad il-reġistratur tal-qorti jitkellem bil-Malti standard, u mbagħad għandek il-Malti normali li jitkellem bid-dialett, u mbagħad għandek il-Malti li ġi minn barra billi kien jgħix l-Alġerija u kien jgħix mat-Taljani u jitkellem kollu taħlita ta' min għalih Taljan u li fil-fatt huwa sqalli. U allura għandek din parodija ta' dawn in-nies li jitkellmu bilsna differenti u pratikament fl-aħħar jispiċċaw ma jitkellmux bil-Malti. L-aħħar vers ta' din il-farsa, il-lingwa nostra ta' din il-parodija huwa abbasso l-lingwa tal-kukkanja viva l-Malti, irridu l-Malti biex kulħadd jifhem. Għandek hawn programm propju politiku lingwistiku għal Malta fis-snin 30. Iva kien jikteb ħafna fil-ġurnali u l-maġġor parti tal-gazzetti li kien jikteb fihom ma kienx jikteb bismu. Jiġifieri kien jikteb b'nom de plum, kien jikteb ukoll anki kien ghostwriter pereżempju anki għall artikli ta' Boffa li mbagħad kellu jsir Prim Ministru kien ħabib kbir ta' Boffa. U uża appuntu l-gazzetti l-istess ħaġa biex jafas fuq issues ta' soċjali li missu mal-edukazzjoni u naturalment mal-politika ukoll mingħajr però fil-politika ma kien juża ismu. Naħseb li hemm bosta affarijiet inkluż l-artikli tiegħu, inkluż manuskritti, inkluż għandu pereżempju rumanz kollu bl-Ingliż, it-tajpjat.
li huwa kollha inediti daw u dawn huma kollha qegħdin illum jiena u l-familja it-tifel tiegħu Robi li għandu 94 sena għadu ħaj iddonajnihom lill-Università ta' Malta u allura min jinteressa hemm il-John F. Marks Donation fil-Università ta' Malta jista' jmur iqalleb ifittex. In-nies jinbidlu u man-nies tinbidel ukoll il-lingwa. L-Akkademja tal-Malti u aktar tard il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti ħadu ħsieb jaġġornaw ir-regoli tal-kitba sabiex jirriflettu tħaddim tal-Malti u bekk jiffaċilitaw il-kitba. L-istandardizzazzjoni fir-regoli tal-kitba huma importanti għax inkella kulħadd jispiċċa jikteb kif irid u ma niftemux bejnietna u veru. Din kienet is-sitwazzjoni f'Malta biex ngħidu hekk qabel l-1921 fejn kellek kittiba differenti li meta jiktbu kienu joħolqu l-alfabetti tagħhom differenti. Fl-1924 inkitbu saru regoli tal-ortografija tal-Malti fi ktieb li sejjaħ tarif fuq il-kitba Maltija u li kemm l-alfabet u dawn ir-regoli saru uffiċjali mbagħad fl-1934. Wara li fl-1934 ir-regoli tal-ortografija saru uffiċjali, għadda żmien għaddew 60 sena u fl-1984 nħasset il-ħtieġa li minħabba li l-Malti kompla jdaħħal ħafna kliem barrani minn lingwi oħrajn, inħassi l-ħtieġa li ikun hemm daqsxejn ta' standardizzazzjoni fuq il-kitba ta' dan il-kliem. Allura l-Akkademja tal-Malti ħarġet dan id-dokument li semmietu iż-żieda mat-tarif fejn tat xi regoli ġodda linji gwida kif għandu jinkiteb dan il-kliem. Pereżempju, hawnhekk insibu r-regola tal-vokali etimoloġika. Ġifieri kliem li ħadnieh li sellifnieh minn lingwa oħra fejn din il-qija parti mill-istess kelma bħal ngħidu aħna l-kelma importanti u interessanti meta jidħlu fil-Malti anke jekk qudiemhom hemm kelma oħra li tispiċċa bil-vokali din il-qi tibqa' parti mill-kelma ma titqis bħala vokali tal-leħen. Ġifieri ngħidlek storja interessanti nibqa' niktibha bil-qi u storja importanti nibqa' niktibha bil-qi. Wara l-1984 kien imiss li jsir aġġornament żgħir ieħor u tajjeb ngħidu li meta qed nisemmu dawn l-aġġornamenti ma jkunux xi affarijiet kbar għax hemm l-idea li ħafna nies jaħsbu li kull sentejn jinbidlu dawn ir-regoli tal-kitba bil-Malti. Mhu minnu xejn. Dawn ir-regoli meta jsiru dawn l-aġġornamenti sempliċement biex jistandardizzaw il-kitba u jagħmluha aktar prattika. Mela fl-1992 pereżempju insibu ir-regola tal-konġunzjoni u fejn qabel kien hemm żmien fejn dik il-u li tfisser end konna nikbuha wkoll f'xi kuntesti fejn kien ikun hemm xi vokali quddiem jew wara konna nikbuha we. U bir-regoli tal-1992 jgħidulna le, dejjem meta tfisser end u dejjem tinkiteb u. Kien hemm ukoll deċiżjoni dwar kif għandna nikbu ċerti nomi li fis-singular kienu jibdew bil-għajn u fil-plural se tiktibhom bil-għajn jew bil-vokali qudiemhom. Pereżempju, għasafar kien hemm żmien fejn konna nikbuha jew għajna jew għajn. U fit-92 ġie stabbilita li dawn in-nomi, ħafna minnhom huma nomi kemm fis-singular kif ukoll fil-plural għandhom jibdew bil-għajn. X'ġara mbagħad fl-2005 twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti permezz tal-Liġi tal-Malti. U minn dakinhar il-Kunsill tal-Malti huwa dik l-entità li għandha s-saħħa li bid-dritt tagħmel l-aġġornamenti fil-Malti. Ġifieri fejn qabel kellek it-tarif fuq il-kitba Maltija, iż-żieda mat-tarif u l-aġġornament tat-tarif dak kienu fidej l-Akkademja, issa l-aġġornamenti qegħdin isiru mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. U l-ewwel aġġornament, jekk iridu nsejħulu hekk aġġornament, huwa d-deċiżjonijiet wieħed li sar fl-2008. Dak kien proġett biex jgħidilna kif għandna nikbu kliem li
jiena nippronunzjawhom l-istess, imma kien kitbu b'mod differenti. Ngħidu aħna filgħodu, fil-għaxija, bil-wieqfa, bil-qiegħda, kien hemm min jiktibhom bis-sink u kien hemm min jiktibhom b'mod maqut. U daw id-deċiżjonijiet wieħed fil-fatt fihom insibu żewġ appendiċijiet li jgħidulna kif għandna nikteb propju dan il-kliem, jekk hux mifrut jew maqut biex kulħadd jiktbu bl-istess mod. Imbagħad ftit snin ilu fl-2018 kien hemm id-deċiżjonijiet tnejn u dawn huma regoli dwar kif għandi nikteb il-kliem mill-Ingliż li daħal fil-Malti. Għal darb'oħra, allura biex nistandardizzaw il-kitba tagħna x'kien hemm minn dan il-kliem, kien hemm min jinkitbu fl-inverted commas, kien hemm min jiktbu kursiv, kien hemm min jiktbu bil-Malti, kif iħossu, kien hemm min ħallih bl-Ingliż, u dawn ir-regoli, d-deċiżjonijiet tnejn jiffokaw propju fuq hekk. Kif għandi nikteb dan il-kliem Ingliż fil-Malti. Bażikament nistgħu ngħidu li jaqa' taħt tliet kategoriji b'mod ġenerali ħafna, għandek kliem li titħallih bil-fors miktub bl-Ingliż. Dan huwa il-kliem compost. Meta qed ngħid compost hawnhekk qed nirreferi fis-sens ta' kelma li fiha qisha magħmula minn żewġ kelmiet bħal ngħidu aħna roundabout, windscreen, aircraft carrier, air conditioner. Dan it-tip ta' kliem titħallih miktub bl-Ingliż. Għax hekk tiktbu bil-Malti ħajjider stramp ħafna. Imbagħad għandek kliem ieħor li tiktbu bil-fors bil-Malti skont ir-regoli tal-Malti, u hawnhekk qed nitkellmu fuq kliem li integra fil-grammatika tal-Malti bħal pereżempju il-verbi kollha li nisselfu mill-Ingliż li neħtieġuhom bħal ngħidu aħna skorja, brejkja, ix-xutja, dawn huma verbi li ħadna bil-Malti, dawk għandi niktibhom bil-Malti skont ir-regoli tal-Malti. Imbagħad għandek l-aħħar kategorija ta' kliem li ħafna minnhom huma nomi li nista' nagħżel li niktibhom bl-Ingliż jew bil-Malti. Dawn huma dawk in-nomi li ma jidħlux fis-sistema grammatikali tal-Malti, ġifieri li m'għandhomx plural, bħal pereżempju n-nom plastik u alkohol li m'għandhomx plural, u allura dan il-kliem nista' nagħżel li nikbu bl-Ingliż jew bil-Malti, u nomi oħrajn li għandhom biss il-plural Ingliż, bħal ngħidu aħna computer li l-plural huwa computers, u jew nkella kamera. Il-plural tagħha huwa cameras. Dawn in-nomi wkoll nista' nagħżel li niktibhom bl-Ingliż jew bil-Malti. Wieħed irid jiftakar li jekk ħajjiktibhom bil-Malti irid jiktibhom skont ir-regoli stabbiliti tal-Malti. U jekk ħajħallihom miktubin bl-Ingliż m'għandux għalfejn jiktibhom fil-virgoletti, imma jiktibhom b'mod normali bħal kliem ieħor. Bosta minna l-insetti nislu skumdita jew saħan sitra biża. Biss dawn il-ħlejja għandhom ħajja kolorita u meħtieġa ħafna. L-ismijiet tal-insetti huma daqstant ieħor ikkoloriti bħalma jispjegalna n-naturalista Arnold Xiberras. L-ismijiet tal-insetti f'Malta huma ġawra għax ħafna drabi huma assoċjati ma' jew mal-pjanta li jiklu fuqha, jew ma' postijiet, jew mal-immaġinazzjoni minn ragħhom persuna. Pereżempju, hemm farfett l-swallowtail li huwa sottospeċi suppost endemika li tant għandu ismijiet imżawqin. Pereżempju, għandek l-istess farfett, farfett tar-reġina għax huwa l-ikbar farfett u jiġbaħ ir-rojaltà. Għandek l-istess farfett jidulu farfett tal-feġel. Meta kien joħorġu l-pakketti tas-sigaretti fis-sebgħinijiet kellu dal-farfett allura jgħidulu l-farfett tal-lira, għax dak iż-żmien dak il-pakkett tas-sigaret kien jgħidulu tal-lira. Jiġifieri skont ir-raħal u skont l-età tal-persuna sassib isem għal dak il-farfett. Tant dal-farfett ġieli naqas li l-ġenerazzjoni tal-lum aqas biss jagħtu każa. Però ħassa li jintilfu dawk l-ismijiet. L-ismijiet apparti bħala identifikazzjoni huma ġewra ta' kultura tal-ilsien Malti. L-insetti jġaluna nimmaġinaw ħafna affarijiet, ġifieri. Fl-aqwa films ta' ċinema, l-aqwa monstri, aliens u hekk huma inspirati mill-insetti u waqqas jibdew mar-realtà tal-insetti. Jekk biss tara l-Praying Mantis id-debba tax-xitan, il-mod kif taqbad oġġett, predatur, taqbad tikollu rasu waqt li għadu ħaj. Sewa, l-aqwa horror movie wkoll mhux kapaċi joħloq dik il-fascination fuq l-insetti. Allura awtomatikament l-ismijiet tagħhom daw debba tax-xitan. Għalfejn tax-xitan, għax assoċjata max-xitan, għax di kif ir-raġel li mur biex jammara, id-dur taqtalu rasu u tikollu rasu. U tistimula fin-natura li da jippompja l-isperma kollha li għandu bżonn jippompja biex tkun l-iktar fertili fuq li tikol ġismu biex ikollha ġisimha mimli proteini biżżejjed biex tkabbar il-frieħ tiegħu stess. Jiġifieri ara kemm hija meravilja u katina perfetta. U mbagħad
il-millipiet, dudu tal-indewa xin qabluħ mal-intina ma' ħmieċ, ħanżir l-art, ġifiri literalment huwa woodlouse, huwa krustaċ dan, huwa crustacean, ġifiri. Oġġett żgħir, però jekk taraħ żgħir taħsbu għandu il-qadda ta' qisu ħanżir qed ħaffer. Ġifiri, dawn huwa kollha li aħna nassoċjaw. Imma nassoċjaw u minn dak it-tikka dik il-ħaġa nassoċjaw affarijiet grandjużi, affarijiet kbar. Għalfejn għax fil-verità tal-insetti apparti d-daqs, jekk tneħħi d-daqs biss li huma żgħar, però huma annimali grandjużi li d-dinja mingħajrhom ma tgħaddix. Għandna insetti endemiċi, ġifieri fid-dinja kollha ma ssibhom imkien. Importanti ħafna. Ġifieri bħal għandna frifet ta' Malta, riċentament għandi l-onur ngħid li sibna wirdien ta' Malta, ġifieri huwa suġġett favorit ħafna tiegħi, fejn aħna semmejna wirdien għal Malta, mela di turi li di wirdiena tinstab Malta biss. Wirdien oħra msemmija b'onur għal ħija Jeffrey Xiberras. Tidentifika l-instabet fil-ġebla tal-ġeneral, għax hija l-wirdiena tal-ġebla tal-ġeneral ta' Jeffrey. Fl-istess ħin tidentifika li xjentist Malti saba u ġiet onorata għalih, ġifieri għakemm hemm storja ġada l-imbierek isem żgħir. Mal-qerda tal-ekoloġija huwa possibilment ħafna li jinqerdu speċi ta' insetti u di tagħmel sens ħafna. L-insetti li kienu jinstabbu mit-senilu jien naf bihom għax qart fuqhom, però l-istudent tal-lum li qed jiġi jpassiġġaw mhux ħajsibhom. Allura l-biża' tiegħi li qatt ma jintaqa' magħhom u awtomatikament l-isem tagħhom se jindifen u se jintilef. Nagħti eżempju waqt ħajti, il-gremxula ta' Gżejjer ta' San Pawl. Jien kont dak li identifikajt li qed tinqered sewwa. Illum il-ġurnata jisimgħu n-nies bil-gremxula ta' Malta, jekk ma tkunx dilettant taqas tkun taf biss li hemm il-gremxula ta' Filfla, taf kemm ilu ma nisma' student riċenti li jgħid u gremxula ta' Gżejjer ta' San Pawl. Għalfejn għax min twieled riċenti dawn l-aħħar 20 sena qatt ma sama bija di sakemm ma jkunx dilettant u mmur jaqra fil-kotba u jinduna fl-2005 din ir-razza jew popolazzjoni spiċċat. Jiġifieri kemm importanti katina sħiħa li jibqa' l-isem sod Malti, jibqa' l-konservazzjoni u ma nitilfux li għandna f'pajjiżna. Fi kliem Manuel Mifsud, Param Param huwa ktieb tal-poeżija għal bravi u l-imqarbin. Ġietna kurżità naraw x'jagħmel dan il-ktieb tant speċjali u għal daqstant morna f'Rasilajn u saqsejna lil Manuel Mifsud stess. L-ewwel nett jiena nħobb ħafna l-poeżija, ġifieri hija ġeneru li jiena nħobb ħafna, niktbu ħafna. U allura dejjem nara kif flimkien ma' poeti oħrajn qabli u tempari nipprova kemm jista' jkun nimbotta dan il-ġeneru anke ma' tfal. Jiena persważissimu illi ħafna adulti ma jħobbux il-poeżija mhux minħabba l-ġeneru nnifsu, ma għax il-ġeneru mhux ippreżentat b'mod kif tgħid attraenti lilhom. Issa mhux qed ngħid meta ngħid mhux ippreżentat b'mod attraenti ma jfissirx biss ukoll, però mhux biss li l-ktieb ikun kolorit daw l-affarijiet, imma anke kif aħna natwilhom, kif aħna naqrawilhom lit-tfal, kif aħna niddiżinjawilhom f'sens ta' min jaqra, kif taqra, meta, fejn, dak kollu, dan l-assiem kollu importanti naħseb jien. U jekk verament nibdew naħsbu b'serjetà ikbar fuq kif nippreżentaw il-poeżija, perswas għaliex anke meta aħna nkunu kbar, forsi jaqqas biss nintebħu. Nibdew ngħidu kemm iddejjaqna l-poeżija, ma qaqqas biss nintebħu kemm nużawha l-poeżija. Ġifieri jiena nibatlek kartolina lilek fil-miliet, feluq sninek, eċċetera. Ġol kartolina se jkollok poeżija stampata. Jekk jiena noħroġ fi triq nipprotesta għal xi ħaġa, x'aktarx is-slogan li se ngħajjad se jkun forma poetika. Ġifieri jekk jiena mitli xi ħadd fis-santa se jkolli, ġifieri il-poeżija mhux veru ma nħobbuhiex, naħsbu li ma nħobbuhiex. Imma hija ġeneru li lilna taqdina ħafna f'okkażjonijiet differenti.
Naturalment, da jottu kollha tfal, però li tfal iridu biex meta jkunu adulti jifmu kemm iħobbu l-poeżija mhux jaħsbu li ma jħobbuhiex, iridu nagħtuhom minn kmieni b'mod illi tolqothom. Erġajt ma nistax norqod. Nofs il-lejl ma nistax norqod, issatejn għadni ma rqadx. L-erba' bum għam is-serduq, barra triq qed jarma s-suq. Issa daqt tiġi l-mama biex tqajjimni għall-iskola. Naf fi żgur tiġi eżatt mal-linkun fl-aħħar il-qatt. Hemm suġġetti differenti li l-poeżiji trattaw. Hemm poeżiji li huma poeżiji tan-nonsens ngħidulhom aħna. Jiġifieri m'għandhomx tema, m'għandhomx storja, ngħidu aħna il-poeżija li tagħti t-titlu lil ktieb Param Param hija bażikament sensiela ta' taqbiliet li jħolqu sensazzjoni ta' festa. Param Param appuntu il-ħoss li konna nagħmlu meta konna tfal aħna biex nindikaw il-marċ tal-banda. Param Param. Però mbagħad hemm poeżiji oħrajn illi huma aktar serji fil-messaġġ tagħhom. Li għandhom messaġġ, ħa nibdew minn hemm. Jien naf pereżempju poeżija fuq tifla immigranta li hija sewda. Fuq tifel li jmur l-iskola però jmur l-iskola fuq wheelchair. Fuq tifel li jħobb jiddendel makrejn għaliex m'għandux fejn jilgħab u sfortunatament l-avventura saret il-krejn. Ġifieri tfal ta' 10 snin diġà se jkunu jistgħu jieħdu il-messaġġ soċjali jekk trid li huwa mmirat għall-età tagħhom. Fost il-kittieba tat-teatru ta' wara l-indipendenza, ma nistgħux ma nsemmux lil Alfred Buttigieg li tana bosta drammi, minn dawk storiċi sa oħrajn ta' natura aktar kontemporanja. Buttigieg laqa l-istedina tagħna sabiex jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-kitba għall-palk. Oriġinarjament bdejt fi żmien antikun kienet 1980. Tlet kitbiet osra, La Loġik, il-Oħaddaw u Bastop li kienu tellaw mill-ICU Theater, dak kienu l-ewwel xogħlijiet tiegħi. Mbagħad ġew pubblikati wara. Mbagħad kelli r-rewwixta ta' Assisi fl-1985, għamilt sentejn naħdem fuqha u wara ir-rewwixta kelli wara assenza ta' kważi 20 sena li kull ma għamilt isu xi drammi għat-tfal, kont għamilt ippermetti li nitla u dik kienet fl-2008. U kienet dik id-dilemma jekk tarbija tafla ħadd titwielet jew twildet bi problemi kbar. Għandek tħallija tgħix, tagħmel intervent biex tipprova ssalva ħajjitha, jew tħallija tieħu il-kors tagħha. U dik kienet interessanti, il-setup tagħha kif għamilta kienet għandek l-ewwel għat u t-tieni għat jibda l-istess. Imma mbagħad jew meta jitteġġiedu li jħalluha li jagħmlu intervent, jew meta jitteġġiedu li jħalluha tieħu l-kors tagħha, u mbagħad tinbidel ix-xogħol. Wara dik tellajt dwar menopawzi minorenni u muturi high speed u kienet titratta żmien menopausali ħanejdu hekk. Kienet daqsxejn umoristika wkoll, imma mhux biss. Warajja 4 snin wara xi rabbat kull 4 snin titla' play, 3 snin niktibha u sena sakemm titla'. Warajja kelli mela xi manikomju li dak iż-żmien ommi kienet caring rec, recovering u kont immur nara unsertat f'kamra b'4 anzjani
vera b'karattru tal-ġen u kont meta mur hemmhekk nieħu noti nismagħhom jitkellmu hekk u bbażajta fuq hekk. Hija play ukoll hija play tad-dieqa ħanejdu hekk mhux imma għandha l-umorizmu tagħha wkoll. U l-aħħar dram li tellajt l-interrogazzjoni li tellajtu fl-2020 titratta fuq żewġ maħbubin nisa li jirreċtaw ġrajja jew inċident jew qtil li sar ftit qabel u waħda minnhom kienet involuta fiha. Edha magħmula b'mod ta' roleplay, ishom qed jieħdu ir-rol ta' xi ħadd ieħor u dik saret f'dar privata. Kellha produzzjoni ta' Teatru Malta u saret villa privata il-Gargur u it-tellat ġossalott ta' din id-dar. Kien esperiment interessanti ħafna. Jiena xogħlijiet tiegħi kollha tradotti, ġifieri 4 minnhom qegħdin f'Ġabra, Collected Works. Naturalment tagħmilhom biex tgħid isma' jekk hawn barrani li tista' tilħu, għandek ċans tilħu. Imma naturalment importanti biex inti ir-realtà Maltija jirnexxielek toħroġha tajjeb, il-lingwaġġ irid ikun bil-Malti. U anke ċertu idjomi mhumiex translatable, jiġifieri importanti ħafna biex ikollok xogħol awtentiku u reazzjoni awtentika mill-udjenza, ix-xogħol irid ikun bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.